Episodju ieħor fejn il-konsultazzjoni ma saritx jew issir tard, hekk iddeskrivew is-sitwazzjoni preżenti diversi sajjieda li tkellmu ma' dan l-istazzjon dwar kif ser titqassam il-kwota tat-ton ta' 44 tunnellata għal din is-sena, għaliex minkejja li ilhom aktar minn xahar jippruvaw jikkorrispondu mal-Gvern biex ikun parti mid-diskussjoni, dawn is-sajjieda ġew injorati għal kollox. NetNews tkellem ma' qatt ta' sajjieda li qalulna x'inhu tħassib tagħhom bis-sajjied Michael Karabot tkellem magħna dwar l-inċertezza preżenti. Sissa ma nafux x'ħan jiġri għax il-gvern għodu ma ttaqax mal-koperattiva li f'darba ġid direttu u għallinna biex nibdaw id-diskussjonijiet u minn dakinhar ħadd ma ntaqa' mal-koperattiva. Ġifieri, jiena membru fil-kumitat u minn dakinhar qatt ma kellna konsultazzjonijiet. Issa għandna laqgħa hekk, ħa naraw x'ħa joħroġ minn din laqgħa. Anthony Karabot qalilna li meta tkun ġejja elezzjoni tibda tara affarijiet li ma tistennihomx. Bil-gvern qassam kwota tat-ton lil min m'għandux biex jaqbadha. Kull sena mela inti meta tkun ġejja elezzjoni tibda tara affarijiet li ma tistennihomx, ġifieri minħabba l-vot. Issa dik tiġi kull 5 snin. Dik darba qed narajji li tiġi kull sena dik ċerti ġifieri. Illi l-gvern qassam kwota tat-ton, il-min laqqas biss għandu biex jaqbadha. M'għandux biex jaqbadha. U tiġi għaskapitu ta' dawk is-sajjieda li ġabu l-kwota. Joseph Buġejja minn ħadd spjega ma' NetNews x'inhi d-diskriminazzjoni u s-ser li qed isir u qal li jiddispjaċih għas-sajjieda żgħar illi m'għandhomx leħen. Jiena naħseb li mas-sajjieda Malti u xejn saret diskriminazzjoni fuq nitħaddet fuq il-kwota tal-bajkeċ li għal dis-sena kien hemm għall-istaġu s-season li għadda kien hemm 10 tunnellati ton xi nqabdu u nqabdu l-pasta żgħata li saret li nqabdu jew iddaħħlu ħanajdek mhux inqabdu. Iddaħħlu fit-12 siegħa meta dak qed narah jiena li jew ser għas-sajjieda li dawk li suppost li qabduha ma daħluwiex huma. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista appella biex il-Gvern iħares biex xieraq lil dan is-settur. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid illi l-Gvern jeħtieġ jisma' u jixtar dak li qed jgħidulu s-sajjieda qabel jiddeċiedi.